Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ġbarna flimkien biex nroddu ħajr lil mulej għal ħajja tagħna, l-eżistenza tagħna, għal dak kollu li jagħtina għad-diġġi moħra llum il-Ħadd, is-26 Ħatta matul is-sena, imma llum infaħru lil mulej ukoll għal ħolqien, għal rigal kbir tal-ħolqien. Aħna tant ngħixu fih, tant qegħdin fih li jiġrilna bħal ħut. Il-ħut ma jkunx konxju mill-ilma ta' madwaru u aħna ħafna drabi ma nkunux konxi mill-ħolqien li ngawdu minnu li ngħixu bih, li ngħixu fih il-ħin kollu. Qegħdin fl-aħħar Ħadd f'dan l-istaġun li l-Papa ddedika għal ħolqien mill-1 ta' Settembru sal-4 ta' Ottubru festa ta' San Franġisk. Ejju nfaħru lil mulej għal ħolqien ma mhux biss bil-kliem imma wkoll bl-għażliet tagħna, bid-deċiżjonijiet tagħna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dan ir-ratt ta' ħajr lil Alla ejjew narfu li aħna mitinbejn. Imma jew narfu wkoll li Alla jaħfrilna u jħenna lina fiskiet nitolbu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewi u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qtal. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu triq tal-wediet tiegħek u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. lil Mosè u ħam l-ispirtu li kellu fih u taħ lis-70 xieħ. U ġara li jekk kif l-ispirtu qad fuqhom bdew jipprofetizzaw imma ma ssuktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ tirġiel, wieħed jismu Eldad u l-ieħor Medad, u fuqhom ukoll niżel l-ispirtu. Hekk dawn ġew magħduda mal-magħżulin għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew jipprofetizzaw fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jarraf b'dan lil Mosè u qallu: Eldad u Medad qegħdin jipprofetizzaw fil-kamp. U Ġoswe bin Nun li kien minn ċkunitu għaddej ta' Mosè qabad u qal: Sidi Mosè, tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu: Jaqgħu qiegħed tgħir minħabba fija? Jalla l-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla l-mulej iqiegħed fuqhom l-ispirtu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-biża' tal-mulej sinċier u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzju tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Fehmhom sewwa l-qaddej tiegħek, ħlas tajjeb għandu min ħarishom, in-nuqqas min jista' jarfu minn dak li ma nafx bih saffini.
Mill-gburja wkoll ħares il-qaddej tiegħek tħallija qatt taħkimni, imbagħad inkun blaħtija u ħieles minn kull dnub kbir. It-tieni qari mill-Littra ta' San Ġagu Apostlu. Ejjew issa, intom il-onja, ibku u wixru fuq l-awġ li ġej fuqkom. Ġidkom tħassar, ħwejjiġkom kilitulkom il-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbew is-sadid, u s-sadid tagħkom qatt jixed kontra tagħkom u jiklilkom ġisimkom bħan-nar. Ħżintu l-ġid fl-aħħar jiem. Ara, il-ħlas tal-ħaddiema li ħasdu l-għeliqi tagħkom, ħlas li jintom żammejtuhulhom bil-qerq, qiegħed jgħajjad kontra tagħkom u l-biki ta' dawk li ħasdu wasal f'widnejn il-mulej tal-eżerċti. Fuq l-art għextu fix-xalar u l-lussu, għadtu tissemmnu għal-jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġust, tiltuh għax ma jistax jifqilkom. Il-kelma tal-mulej. Missier, il-kelma tiegħek hi l-verità, għaddishom permezz tal-verità. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajnieh ikeċċix jagħten f'ismek u ridna nżommuh. Għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: la żommuhx le, għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u imbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħejn minn dawk li jdawru l-ħmejr u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefiex. U jekk riġlek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtow barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dut tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefiex. Il-kelma tal-mulej. Xtaħ fastidju lil Ġwanni biex jgħid lil Ġesu li kien hemm wieħed li ma kienx magħhom u li kien qiegħed jagħmel il-ġid, qiegħed jagħmel il-mirakli. X'kienet ir-raġuni? Għalfejn taħsbu illi San Ġwan iddejjaq? Ir-risposta hi kelma waħda: lejra. Lejra. San Ġwan lil Ġesu jitolbu biex
iwaqfu lil wieħed raġel li kien qiegħed jagħmel il-ġid bħalhom, qiegħed jagħmel il-mirakli bħalhom, ikeċċi xjaten bħalhom, imma skont San Ġwan ma kienx wieħed minnhom. Kemm hu importanti l-ispirtu tat-tim, l-ispirtu tal-grupp, l-ispirtu tal-familja, importanti ħafna. Però jista' jiġri li dan l-ispirtu tal-familja ma jkunx awtentiku, ma jkunx minnu, ma jkunx veru. Meta ma jkunx minnu ma jkunx veru? Meta familja tispiċċa tgħir għall-oħra. Meta jispiċċa jkun hemm kompetizzjoni bejn il-gruppi. Jistgħu jkunu parroċċi. Jistgħu jkunu għaqdiet fl-istess parroċċa. Jistgħu jkunu saħansitra għaqdiet kattoliċi. Għax tiegħek tajjeb, tiegħi tajjeb, però tiegħek ma jibqax tajjeb għax mhux qiegħed nagħmlu jien, jew għax kieku jien nagħmlu aħjar minnek, jew minħabba l-fraġuni oħra li nsibu b'tali mod li nkunu nistgħu neddu l-validità u t-tjubija ta' dak li ħadd ieħor jagħmel sempliċiment għax mhux qed nagħmlu aħna minħabba lejra. U għalfejn lejra? Fejn hu l-oriġini tal-lejra? Jiena ngħir għax inħossni inqas minn ħaddieħor. Jiena ngħir għax nixtieq li dak li għandu ħaddieħor ikun tiegħi, għax ngħix b'sensazzjoni ta' vojt. U dan hu id-dnub oriġinali. Li nġorru kull wieħed u kull waħda minna, ħadd mu ħieles minnu, ħadd. Il-koll kemm aħna qegħdin fl-istess baħar, fl-istess borma. Imma din il-kilba li hemm fina li kultant titfaċċa u toħroġ f'kompetizzjoni u fejra tidher l-iktar kif nużaw l-ambjent ta' madwarna. Kif ninqdew bid-dinja li l-mulej tagħna bħala rigal, bħala don. Mela dak waqqa id-dar tiegħu għamel il-flettijiet għax m'għandix nagħmel hekk jien ukoll. Ma nwaqqax id-dar jien ukoll u nibniha flettijiet. Għax m'għandix jien ukoll ikolli sors ta' income. Għax m'għandix jien ukoll inkun sinjur bħal dak jew iktar minn dak. U din il-kilba li tispiċċa f'sens qawwi ta' poter minnu l-aqwa, minnu qawwi l-iktar u min għandu l-iktar qed tispiċċa biex teqred bil-mod il-ħolqien ta' madwarna. Araw x'inhu jiġri. L-art tagħna, l-art xkejkna tagħna Malta Għawdex, x'inhu jiġri? Li kieku din l-art qegħdin inqdew bija għal bżonn kieku nagħlqu għajnejna mhux waħda tnejn. Imma ħafna drabi wara l-iskuża tal-bżonn ikun hemm dan is-sens ta' appropriazzjoni biex ikolli iktar u iktar. U allura l-problema tal-art mhix biss problema politika, imma hi problema fuq kollox personali, morali, problema ta' fidi. Problema ta' fidi. Problema ta' Vanġelu, kemm qed ngħixi jew l-Vanġelu. Semmejt l-eżempju tal-art, però nistgħu nibqgħu nsemmu 1000 eżempju ieħor. Id-diviżjoni tal-iskart. Kemm jirnexxielna nirrispettawha tas-sew. It-triq ta' barra li ta' kulħadd. Hekk kultant bħali nimmaġina li kulħadd jiġrilu jkun għaddej b'karozza u jara karta ħirġa jew pakkett ta' sigaretti ħireġ. Tgħiduli mhux affarijiet żgħar dawn, mhux affarijiet sempliċi dawn. Meta jagħmilhom ħaddieħor ingerigru, meta nagħmluhom aħna nagħlqu għajnejna mhux waħda, it-tnejn. Ejjew nitolbu lil mulej illum biex jagħtina sens veru ta' rispett. Iva lejn il-ħolqien, imma jiena ngħid l-ewwel qabel kollox lejna nfusna. Fil-Vanġelu tal-lum smajna kemm il-darba jaħbatlek aħjar ikun jaqbillek. Interessanti dawk ix-xeni li jippreżenta Ġesu. Taqta' jdejk l-ewwel jgħid, imbagħad taqta' riġlejk, imbagħad fl-aħħar taqla' għajnejk. Mhux kombinazzjoni qegħdin b'dan il-mod, b'din l-ordni, għaliex?
Għax huma l-idejn li jaħtfu. Però biex jaħtfu l-idejn iridu jimxu r-riġlejn, u biex jimxu r-riġlejn iridu jaraw l-għajnejn. L-ewwel li tagħmel intara b'għajnejk u tħalli l-kilba r-reba tidħol f'qalbek u ssir mixja ta' ħajtek timxi r-riġlejn, imbagħad issir ukoll poter u appropriazzjoni, inti tieħu dak li tara, dak li tixtieq. Sakemm għandna x'nieklu, sakemm għandna fejn noqogħdu. Il-bqija interessanti it-tieni qari li għadna kif smajna, il-bqija jagħmlilna ħsara. Is-Sinjur min għandu ħafna proprjetà, il-proprjetà u l-ġid ikunu il-kawża tal-mart u tal-mewt tiegħu. Inqumu bil-wieqfa u nistqarru dak li nemmnu. Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet, skont il-kodba mqazza, u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, Kattolika Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla tal-ħolqien kollu, aħna ninġabru fil-preżenza tiegħek ma' qogħdin b'responsabilità komuni li nieħdu ħsieb il-ħolqien. Missilna qalbna biex nozzu nħarsu sbuħija tal-Gżejjer Maltin, biqlub miftuħa għal ħtiġijiet tad-dinja tagħna, nitolbuk għalhekk tilqa' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja sabiex b'azzjonijiet deċiżivi u erojċi tkun ta' eżempju qawwi fil-kura tal-ħolqien u tippromuovi b'mod attiv il-ġustizzja ekoloġika nitolbu. Għall-mexxejja ta' pajjiżna biex b'azzjoni determinata jimplementaw politika li tipproteġi b'mod effettiv l-ambjent tagħna u b'kuraġġ jippromuovu żvilupp li jkun verament sostenibbli nitolbu. Għal dawk li jużaw ir-riżorsi naturali ta' pajjiżna biex b'responsabilità u determinazzjoni jikkonservaw u jipproteġu l-ambjent tagħna u jippromovu żvilupp sostenibbli b'rispett lejn il-ħolqien u lejn dawk kollha li jaqilgħu l-għajxien minnu nitolbu. Għall-komunitajiet tagħna biex b'azzjoni konkreta nkunu ispirati, innaqsu l-iskart, nikkonservaw ir-riżorsi u nadottaw stil ta' ħajja aktar sempliċi u sostenibbli nitolbu. Għaż-żgħażagħ sabiex jaslu stili ta' ħajja li huma altruistiċi u sostenibbli u jkunu forza li tħares l-ekosistemi, tissuġġerixxi aċċess għal riżorsi bażiċi għal kulħadd u tirrispetta drittijiet fundamentali tal-bniedem nitolbu. Għall-ħlejjaq kollha li jaqsmu magħna din id-dar komuni biex b'rispett u determinazzjoni narfu l-valur intrinsiku tagħhom u nipproteġu l-abitati tagħhom b'mod effettiv nitolbu. Isma'. Għal dawk li jbatu mill-ħsar ambjentali, mod speċjali l-foqra l-vulnerabbli, sabiex isibu serħan u ġustizzja malajr kemm jista' jkun nitolbu. Isma'na nitolbu. Missier, int fdajtna bil-kura tal-ħolqien tiegħek. Ilqa' dan it-talb li għamilnielek.
Atina l-erf u l-kuraġġ biex ngħixu b'mod li jirrifletti l-imħabba tiegħek lejn il-ħolqien kollu, għal ġenerazzjonijiet li ġejjin u għal glorja ta' ismek. Bi Kristu Sidna. Amen. Titjubitek tajna dan il-ħobs li qed nofrulek frott tal-arti xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbirek Alla għaldejn. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Titjubitek tajna dan il-bit li qed nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Mbirek Alla għaldejn. Il-qana mulej Alla tagħna. Għamel li kullex konna issa. Inrotulek il-ġid it-ċid tal-qalba. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla ħanin, għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies intwieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk intader u tħenna l min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit fuq l-ard, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, Osanna, Osanna filoni tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna filoni tas-sema. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna, Osanna, Osanna filoni tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna filoni tas-sema. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ għal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi li niklu dal-ħobs u li xor dal-kalċi inħafru l-mewtijem u lej samaliġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles u Joe, l-isqfijiet is-saċerdoti, ir-reliġjużi u l-lajċi tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Remi D'Amato li għalih qegħdin nofru din l-Ewkaristija. Għamel li kif hu mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, l-Arkanġlu San Mikiel u l-qaddisejn kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnat, ikulli tritien kif fis-sema hekk daflar. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-dubit, bħalma naħfru lil minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrid, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi.
Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Mela fidejkom għandkom talba li ħanaqrawa fl-imkien. Hija l-għanja tal-ħlejja. Hija talba ta' San Franġisk. Twajjeb mulej, inti l-ola, tista' kollox, għalik il-barka, is-seb, tifħiru ġieħ, jixirqu lilek biss, u l-ebda bniedem ma jlissem bħila il-ġmil tismek sabiħ. Ħallihom ifaħruk il-ħlejjaq kollha u l-aktar id-daw sfiq ta' oħtna x-xemx li twellet il-fjum ġdid u l-isqad mulej l-ola minnek ma hemmx. Mulejja, tkun imfaħħar funa l-qamar, fil-kwikeb sbieħ, ġo sema kbir, leqqin, u fħuna r-rieħ, fi sħab, f'taqlib, fi bnazzi li bijom tajjex, b'seħer il-ħolqin. Mulejja, ħatkun imfaħħar fħuna l-ilma, irżin u safi wisq, meħtieġ għatih, u fħuna in-nar li għati d-dawl fl-iljieli żbejja, kollu ħajja qawwi sħiħ. U foħtna l-art mulej ħatkun imfaħħar, aħna nqisuha l-koll bomna ħanina, laqi minn ħdana trott biex aħna ngħixu, ħxejjex il-wien ta' wart u l-frott ta' bnina. Mulej, ħatkun imfaħħar f'dawk li jaħfru u f'dawk li jġarbu l-mart u kull tabija bla tgemmmu xejn u dejjem għal imħabtek tagħtihom int kuruna ta' tgawdija. Ħatkun imfaħħar foħtna l-mewt tal-ġisem li jaħrab minna qatt ma jista' l-bniedem. Ħażin għal dak li jmut fid-dnub il-mejjed. Imbirek mut fis-sliem u nidem. Imbirek min il-mewt issibu jagħmel ir-rieda mqazza tiegħek bl-akbar ħrara, għax jiġi ġo saltnatek il-mewt l-oħra titwarrab minnu bla taħmlu ħsara. Ejjew infaħru lil-mulej u sidna u nizzu ħajr għal dejjem inberkuh bla xejn gburija f'qalbna ġimgħa kbira nimxtu l-koll f'riġlej sabiex naqduh. Il-messaġġ tal-Papa Franġisku għax-xahar tal-ħolqien ta' din is-sena għandu t-titlu It-tama u aġixxi mal-ħolqien. Huwa qed jappella għal konverżjoni sħiħa fl-istil ta' ħajja tagħna. Bidla li tarana ninaqdu biex niġġieldu l-qerda ambjentali u nitħeġġu biex il-koll flimkien naħdmu għal kura tad-dar komuni tagħna. Il-Papa Franġisku bit-tema ta' din is-sena qed jipproponilna mela li ninaqdu flimkien man-nies kollha ta' rieda tajba biex nirriflettu dwar il-poter tal-bniedem, l-implikazzjonijiet tal-poter kif ukoll il-limitu tiegħu. Il-Papa jwissi li l-avvanz sfrenat tat-teknoloġija qed jirrendi l-umanità perikoluża, kapaċi tipperikola l-ħajja u s-sopravivenza tal-istess bniedem. Il-poter bla kontroll iwassal għal qerda, għalhekk huwa kruċjali li jiġu stabbiliti limiti etiċi, speċjalment fil-qasam tal-iżvilupp tal-intelligenza artifiċjali. Din tal-aħħar għandha tintuża biex iġġib il-paċi u l-iżvilupp integrali u mhux għad-dominju fuq in-natura u l-umanità. Sa fid-dawl ta' din il-proposta feluq tax-xahar l-għeluq ta' dan ix-xahar dedikat għal ħarsien tal-ħolqien, il-Kummissjoni Djoċeżana Ambjent ser tqasmilkom hekk token żgħira żerrija tal-ħarrub u tistidinkom tħawlu din iż-żerrija ġo l-art jew ġo xi reċipjent adegwat u tikkurawha. Dan huwa mod konkret u simboliku ta' kif niġu konxi li miċ-ċokon ta' kull żerrija
taf twarrat ħajja ġdida u tfakkarna fil-kobor u l-ġenerożità infinita ta' Alla tagħna. Dawn se jkunu qegħdin intom uħirġin tistgħu tieħdu waħda mill-bixkilli li hemm iż-żewġ naħat ta' naħa ta' wara tal-Knisja. Nistedinkom ukoll biex min jixtieq jibqa' ftit mument magħna flimkien u nqattaw nieħdu xi ħaġa żgħira flimkien on the right tal-Knisja kif toħroġ mill-bieb naħa t'isfel. Thank you. Nitolbu. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-batijitna aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Permettuli nirringrazzja lill-Kummissjoni Dioċesana Ambjent ta' din l-inizjattiva u ta' ħafna ħidma oħra li tagħmel fil-moħħbi. Nirringrazzja b'mod speċjali lis-Sur Tony Zammejt li huwa fuq din il-kommissjoni. Nirringrazzja wkoll lil dak il-grupp ta' persuni li jimxejna minn Pjazza San Franġisk hawnhekk bħala sinjal ta' rispett u ta' mħabba lejn Alla l-ħallieq u lejn il-ħolqien tiegħu. Il-mulej magħkom. Berikkom iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil il-ġurnata tajba.